Min 46 rekluta li ħadu l-ġurament bħal uffiċjali ġodda fiħdan l-Aġenzija Servizzi Korrettivi, 26% huma uffiċjali nisa. Il-ħatra ta' dawn l-uffiċjali saret il-ħamis fil-għaxija fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. Dawn l-uffiċjali għaddew minn kors intensiv ta' 16 ġimgħa li beda f'Ottubru li għadda u li jinkluda fost oħrajn taħriġ akademiku, fiżiku fl-ewwel għajnuna, fit-tifi tan-nar u anke fis-saħħa mentali flimkien mal-Fondazzjoni Richmond fost diversi suġġetti oħra. Il-Ministru għall-Intern, is-Sigurtà, ir-Riformi u l-Ugwaljanza Bajrin Kamilleri appella lill-uffiċjali l-ġodda li għandhom ikunu mhux biss il-kustodji tal-priġunieri u allura tal-ġustizzja fil-prattika, iżda ġenti tar-riabilitazzjoni għax xogħolhom mhuwiex sempliċi impjieg iżda vokazzjoni biex jgħinu lil ħaddieħor. Illum ilqajna persuni ġodda li minn issa l-qoddim ser ikollhom karriera fl-Aġenzija Servizzi Korrettivi. Tlabthom sabiex ikomplu jibnu fuq il-ħafna tajjeb li sar. Tlabthom sabiex lis-soċjetà għatu allura persuni li kienu daħlu biex jiskontaw sentenza li jibgħatu lura persuni li jkunu ferm aħjar milli kienu daħlu hawn. Fuq l-istess frekwenza tkellem il-kap eżekuttiv tal-Aġenzija Christopher Sigersma. Il-faċilità taħdem flimkien ma' fondazzjonijiet bħal Midla mad-Dawl u r-Rajs fej flimkien aħna noffru servizz lill-komunità biex daw ir-residenti li jinsabu ġewwa l-faċilità joħorġu bħala nies riformati lura s-soċjetà. Wieħed mir-rekluti Magdalene Briffa esprima l-entużjażmu tiegħu kif qed jibda dan il-kapitlu ġdid. Xi ħaġa li dejjem aspiratni ta' żgħira. Is-servizz huwa sabiħ, titlaf disċiplina, jiddixxiplinak, anke fik innifsek tiġi ddixxiplinat u titgħallem ħafna biex tieħu deċiżjonijiet fej ikunu mhux daqshekk forsi faċli. Magdalene Briffa rebaħ il-premju tal-aqwa rekluta wara li ġab l-ogħla marki f'kull taħriġ li sar matul ir-reklutaġġ.